Il-Power Station il-ġdida ta' Dallimara inxtelet mingħajr ma kien hemm il-partijiet kollha li hemm bżonn f'posthom. Fil-fatt skont Lena Malta hemm valv nieqes fis-sistema li ġie ordnat biss issa u li sakemm dan jasal ġiet implementata soluzzjoni ta' malajr li suppost għandha tkun waħda temporanja. Fis-stqarrija Lena Malta konfermat ukoll li f'ispezzjoni li għamlet il-MEPA instabu li kien hemm irwejjaħ qawwija ta' fuel viċin it-tankijiet tal-Power Station ta' Dallimara li fihom jinżamm il-heavy fuel oil. Fl-istess waqt iżda Lena Malta qed teskludi li l-Power Station ta' Dallimara hija s-sors ta' irwejjaħ qawwija li tisperjenzaw ir-residenti ta' Marsaxlokk. Lena Malta qalet dan b'reazzjoni għal dak li qal il-kelliem ewlieni Laburista Joe Mizzi. Fis-qarrija maħruġa fl-aħħar sigħat Joe Mizzi qal li l-irwejjaħ qawwija li jilmentaw dwarhom ir-residenti ta' Marsaxlokk u lokalitajiet tal-madwar huma ikkawżati mill-impjant tal-BWSC. Joe Mizzi spjega li dan it-tniġġis huwa direttament relatat mal-heavy fuel oil li tkun maħżun fit-tankijiet tal-istess impjant. Sitwazzjoni li tixet in-nuqqas ta' ppjanar li kien hemm il-Gvern u tiġġustifika l-kritika kostruttiva li ilu jagħmel il-Partit Laburista. Wara ġifieri hemm bisfet u għandna l-parti l-oħra.